Meta dak li ġie mwiegħed jitwettaq tiġi kkunsidrata wkoll il-possibilità li l-avukati li jipprattikaw u jidhru quddiem il-Qorti tal-Maġistrati ta' Għawdex jerġgħu jibdew jattendu għas-seduti li jinżammu fil-Qorti ta' Għawdex. Dan intqal fi sqarrija mill-Kunsill tal-Kamra Avukati Għawdex li spjega kif it-tnejn li għadda inżammet laqgħa mal-Ministru Edward Zammit Lewis dwar ħtiġijiet li hemm fil-Qorti ta' Għawdex fosthom marixxalli u mħallef kif ukoll aktar staff u fuq kollox binja ġdida tal-qorti. Fl-aħħar jiem l-avukati Għawċin talbu biex ikun hemm il-bini ġdid ta' Qorti f'Għawdex, proposta li preżenta l-Partit Nazzjonalista u li beda l-proċess għalih fl-2012, iżda li għal darb'oħra ġiet imwarba mill-Gvern Laburista fil-budget għall-2022. Dan minkejja li l-Kamra Avukati Għawdex ilha tinsisti li l-binja attwali tal-qorti fiċ-Ċittadella lanqas biss issegwi l-miżuri ta' sigurtà. B'dawn in-nuqqasijiet kienu diġà identifikati fost l-oħrajn mill-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità. L-avukati Għawċin qed itennu li ċerti nuqqasijiet għandhom bżonn ikunu indirizzati biex ma jkunx hemm aktar dik li huma stess sejħula bħala diżorganizzazzjoni fil-Qorti ta' Għawdex għalkemm esprimew ir-rispett tagħhom lejn il-ġudikanti f'din l-istess qorti. Il-Kamra Avukati Għawdex qed ittenni li ilha snin tistenna li l-wedijiet jitwettqu. Madankollu tħoss li sissa baqa' ma sar xejn konkret. Għaldaqstant qed tinsisti li mill-wedijiet l-affarijiet għandhom jimxu għal fatti.